Mill-2013 sal-bidu ta' Ġunju ta' din is-sena tħawlu aktar minn 75,000 siġra. Dan intqal fil-Parlament fit-tweġiba ta' domanda parlamentari fejn ingħataw ċifri ta' kemm tħawlu siġar u arbuxelli kull sena minn Ambjent Malta. Skont iċ-ċifri mogħtija fil-Parlament jekk wieħed ma jgħodx is-siġar u arbuxelli mħawla fl-2021 s'issa, Ambjent Malta ħawlet medja ta' ftit aktar minn 8,400 siġra u arbuxell kull sena madwar Malta m'hawndex. Dawn ma tħawlux bl-istess rata, hekk kif f'dawn is-7 snin apparti l-2015 tawlu aktar siġar u arbuxelli mis-sena preċedenti. Jekk wieħed jara xi tħawwel minn din l-Aġenzija fl-2013 tiġi nnutata l-qabża kbira li saret sal-2020. Fil-fatt mill-2013 sal-2020 Malta rat żieda ta' 47% ta' siġar u arbuxelli mħawla kull sena minn Ambjent Malta. Fl-istess seduta ntqal ukoll li Ambjent Malta mhix l-unika aġenzija tal-Gvern li ħadet l-afforestazzjoni bħala parti mill-aġenda tagħha. Hawn ħareġ li l-Ministeru għall-Affarijiet Barranin ħawwel mal-85 pjanta u 6 siġar madwar il-binjiet li jaqgħu taħtu u l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu ħawlet eluf ta' pjanti u siġar f'diversi proġetti. Dan apparti li l-Istitut tal-Istudji Turistiċi u Dar il-Mediterran għall-konferenzi ħawlu il fuq minn 100 siġra u pjanta bejniethom.